U jinnajdlu ħaġoħra. Jeħtieġ li tieqaf, tieqaf darba għal dejjem tuża il-pandemija għal konvenjenza tiegħek u tieħu id-demokrazija minn idejn il-poplu. Saba konvenjenti, hej. Saba konvenjenti juża l-pandemija bħala skuża biex ma jippubblikax isim awdita. Ara xi skuża ġa għalinna mħabba l-pandemija. Ma pubblikajx il-kontijiet tal-partit tiegħi. Aħna pubblikajniehom minkejja l-pandemija.